Fi 15-il sena bejn l-2005 u l-2020, Malta naqset bin-nofs ir-rata ta' dawk li jitilqu mill-iskola kmieni. Dan ġie konfermat f'analiżi li saret mill-Bank Ċentrali ta' Malta. L-istess analiżi turi li fil-waqt li dawk li jitilqu mill-iskola kmieni jistgħu xorta waħda jsibu impjieg, in-nuqqas ta' kwalifiċi bażiċi jikkomprometti l-impjegabilità aktar tard fil-ħajja minħabba nuqqas ta' ħiliet u konsegwenzi ekonomiċi u soċjali. L-istudju wera li l-qlieħ medju gross fis-sija għal dawk b'livell terzjarju ta' edukazzjoni kien 40% ogħla mill-qlieħ medjan ta' dawk b'livell intermedju ta' edukazzjoni u 65% iżjed minn dawk b'livell bażiku biss ta' edukazzjoni. Il-proporzjon tal-popolazzjoni li għandha livell terzjarju tal-edukazzjoni żdied bi kważi it-triplu bejn l-2005 u l-2020 minn 10.3% għal 28%. Minkejja tluq mill-iskola b'livell bażiku ta' edukazzjoni, il-biċċa l-kbira ta' dawk li jitilqu mill-iskola kmieni f'Malta għadhom impjegati. Kważi 7 minn kull 10 persuni li telqu mill-iskola qabel iż-żmien kienu impjegati fl-2020. Din hija l-ogħla rata ta' impjiegi fost dawk li jitilqu mill-iskola qabel iż-żmien madwar l-Unjoni Ewropea. L-analiżi li saret ikkonkludiet li minkejja nuqqas ta' kwalifiċi uffiċjali dawk li jitilqu mill-iskola kmieni f'Malta xorta jista' jkollhom ħiliet rilevanti għas-suq tax-xogħol.